Meta konna wieħed mill-ftit pajjiżi fid-dinja li ma kienx hawn aviation museum. Kull ma kellna kien il-War Museum li hemmhekk hemm il-Gladiator, il-Fate u f'dalijiet ta' Spitfire. Imma aħna ħassejna li nagħmlu xi ħaġa bħal m'għandhom l-Ingilterra. L-Ingilterra għandhom l-Imperial War Museum, għandhom il-mużew prinċipali ġo Londra, l-Amber Street. Mbagħad għandhom mużew enormi ġewwa Duxford li huwa airfield qisu kbir daqs ħalluqa. U aħna għażilna l-istess hawnhekk ta' Qali li kien l-ewwel airport ċivili ta' Malta, infetaħ fl-1938. U mbagħad fi żmien il-gwerra sar l-iktar airport milqud bil-bombi fil-dinja kollha. Ġieli hawn kienu jitfgħu 800 tonnellata bombi kuljum f'April u x'ismu Marzu tal-1942. Allora huwa l-post propju adattat fejn tagħmel l-Aviation Museum. U s-għedin naraw dal-mużew jiflorixxi, exhibits li jiġu għanna per eżempju l-bidu tal-Air Force Maltija, l-ewwel helikopter li ngħata mill-Ġermaniżi f'1972 u hemmhekk bdiet l-Air Force Maltija, u mbagħad għandna Bear Dog li kien l-ewwel fixed wing tal-Armata. Allura aħna qegħdin il-vetrina tal-Armata, il-bidu propju tagħha. Issa għandna ovvjament iktar ajruplani u helikopters iktar effiċjenti, iktar jiswew ħafna flus. U jagħmlu l-istess xogħol imma dak il-ledu l-Air Sea Rescue. Aħna m'għandniex Air Force bil-fighters u hekk. Aħna issa li naspiraw huwa ċertu ajruplani oħra forsi tellgħu xi wieħed minn il-baħar bħalma minna dan il-hurricane ta' warajna li dan kien instab fl-1995 mill-Sindku tal-Randy David Cambry. Konna tellajni u nirrestawraw għal stat li jkun jista' jaħdem imma ma jtirx. Qegħdin nagħmlu kompromess bejn inżommu kemm jista' jkun parts oriġinali imma fl-istess ħin nżidu magħhom biex nagħmlu ajruplan preżentabbli. Dan ir-reenactors mbagħad issa naqdu ma' reenactors barranin li ġewwa tapposta qegħdin joqogħdu ġew il-Point of View Hotel biex speċi jikkommemoraw għax hemmhekk kienu mietu 6 piloti fil-entratura tal-hotel. U jiġu ta' sikwiet jirrivajpjaw il-memorji ta' kif kien jilbsu l-RAF, fil-fatti ta' anka lectures tal-uniformijiet, il-parachute kif kien ikun, il-life jackets u hekk. Dejjem juru interess lill-dilettanti, anka u Malta u ħafna dilettanti, ġemmu uniformijiet u ġemmu vetturi per eżempju, bħal m'għandhom dawn il-grupp.